Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din hi l-qudiesa ta' ringrazzjament lill-Omna Marija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisal tal-flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien Anna kienet toqgħod bil-qiegħda tarrex lejn it-triq mnejn kienet tistenna lil bina ġej. Malli lemħitu ġej marret tgħid lil missieru: Ara, ibnek ġej u miegħu hemm ir-raġel li mar miegħu. Rafel imbagħad qal lil Tobija: Qabel ma dan orob lejn missieru. Naf li għajnejn missierek se jinfetħu, oroklu għajnejh bil-marrara ta' ħuta u id-duwa tixrob il-bjada ta' din u din titqaxxar u missierek jieħu id-dawlu jibda jara. Anna marret tiġri u nxteħtet fuqon qbina u qaltlu: Fl-aħħar rajtek ibni, issa nista' immut u nfexxet tibki. Tobit qam u tfixkel f'riġlejh u ħireġ mill-bieb tal-bitħa u Tobija mar jilqgħu bil-marrara tal-ħuta f'idu u nefaħ f'għajnejh u qabdu minn driegħu u qallu: Għamel il-qalb missier. Għamillu id-duwa fuq għajnejh u din bdiet taħarqu. Imbagħad bideħ it-tnejn għaxxarlu l-bjada minn truf għajnejh. Tobit inxteħed fuqon ibnu u nfex f'bikja. Qiegħed narak ibni, dawl ta' għajnejja, u s-sokta jgħid: Imbirek Alla, imbirek l-isem kbir tiegħu, imberkin l-anġli qaddisa tiegħu, kbir ismu fuqna, u imberkin l-anġli tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Wara li kkastigani, issa ara jien qiegħed nara lill-ibni Tobija. Tobija daħal ġewwa ferħan ibirek lill-Alla b'kemm kellu saħħa u għarraf lill-missieru Tobit li Alla kien taħ ir-riesq fit-triq. Ġabar il-flus, iżżewweġ lil Sara bint Rawel li diġà qiegħda fil-bieb ta' Ninwe u għodda waslet. Kollu ferħan Tobit ħareġ jilqa' l-arusa ta' ibnu fil-bieb ta' Ninwe u n-nies ta' Ninwe staġbu meta rawh miexi maġġel kemm jiflaħ bla ma jżommu ħadd min idu. Tobit stqar quddiem kulħadd li Alla ħenna għalih u fetaħlu għajnejh. Imbagħad resaq lejn Sara mart ibnu, berika u qalilha: Merħba bik binti, imbirek Alla tiegħek li ġiebek għandna binti, imbirek missierek, imbirek ibni Tobija, imbirka int binti. Idħol f'darek qawwija u sħiħa, idħol imbirka u ferħana, idħol binti. Il-kelma tal-mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, faħħar ruħ tiegħi il-mulej, faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha, nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq lill-maħqurin, li jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-omja, il-mulej li jerfa l-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin.
faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma li l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien u jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal: din kif inhi li l-kittieba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal: il-mulej qal lil sidi, oqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma nkun qiegħed l-dewwa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess sejjaħlu sidu, mela kif inhu ibnu? U dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżies kemm l-ewwel qari kif ukoll il-Vanġelu nistgħu ngħidu li jpoġġi quddiem għajnejna żewġ ħwejjeġ sbieħ li fuqhom aħna għandna nagħmlu ftit l-eżami tal-kuxjenza tagħna. L-ewwel qabel kollox il-Vanġelu tal-lum San Mark ipoġġi din il-frażi sabiħa dwar in-nies. Dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Forsi tajjeb hekk dalgħodu nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna u naraw u ngħid imma jien nisimgħu b'qalb miftuħa lil Alla jkellimni. Il-kelma tiegħu qiegħed tassew nilqagħha. Jew il-Alla nfittxu sempliċement meta jkolli bżonnu. Qed insib ħin fejn inħalli l-ħwejjeġ tad-dinja u ngħaddi ftit ħin nitlob, nisma', nitħaddet dwar il-kelma ta' Alla. It-tieni punt. Rajna l-istorja ta' Tobija fejn l-aħħar parti tagħlaq kollha Tobit ifaħħar lill-Alla. U bibierek. Bierek lil Sara, bierek lill-ibnu, ibierek lill-Alla. Din hija l-esperjenza, il-prova ta' min iħoss il-preżenza ta' Alla miegħu. Għax ifisser li hu rikonoxxenti għal dak li Alla jagħmel miegħu u mhux jasal biex ibierek lill-Alla imma jbierek ukoll lill-oħrajn. Kemm hi xi ħaġa sabiħa, ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej. Ħajkun dan l-ewwel tarġa, it-tarġa ta' fuq tal-kif jien nibda it-talb tiegħi. Ħanibda l-ġurnata billi mhux tant nitlob il-mulej jagħtini petizzjonijiet, tini, għamel hekk u tagħmel x'hekk, bħalli kieku nordna jien il-mulej x'għandu jagħmel għax hu ma jafx. Imma nibda l-ġurnata tiegħi billi l-Alla inbierku, infaħru. Imma biex tbierek trid tintebaħ b'dak kollu li Alla tak.
U ħafna drabi aħna wkoll inkunu aljenati. Ħafna drabi aħna ma narfux napprezzaw l-affarijiet iżbieħ, l-affarijiet xkejknejn ta' kuljum. Ejjew nitolbu din il-grazzja. Inkunu persuni li kapaċi imbirku lill-Alla u lil xulxin. Inresqu it-talb tagħna għalhekk issa quddiem il-mulej Alla. Aħna li narfu il-preżenza tiegħu fostna. Nitolbuk mulejja għall-Knisja, sagrament ta' salvazzjoni għal bnedmin kollha, sabiex ma tagħlaq qatt il-bibien tagħha għad-dialogu nitolbu. Nitolbu għal dawk li huma responsabbli mill-ħajja pubblika sabiex iwasslu lil bnedmin lejn il-paċi nitolbu. Għalina il-koll biex tikber dejjem fina bil-qawwa tal-Ispirtu il-ħeġġa biex nisimgħu il-kelma tiegħek u ngħixuha nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju ta' Ommok Marija permezz tagħha inti tkompli tbierek il-familji kollha tagħna. Għati li f'kull familja ikun hemm tassew il-paċi tiegħek, il-barka tiegħek biex hekk nitalmu imbirku lil xulxin għall-imħabba li inti tuxħed fuqna nitolbu. Nresqulek mulej il-morda tagħna, it-tobba, in-nurses dak kollha li jduru bihom. Għatihom mulej il-qawwa biex dak kollu li jagħmlu ikun frott tal-imħabba tiegħek nitolbu. Fiskiet inresqu l-intenzjonijiet tagħna. Mulej inti għalina misteru u ċertezza, iġbidna lejk u għatina li narfu nidħlu dejjem iżjed fil-fond ta' imħabtek bi Kristus Jedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti tatina l-ġid tal-art biex minnu inġibulek l-offerti tagħna. Inti l-qaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marja Verġni. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis,
u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jorina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Għaddejs, Għaddejs, Għaddejs. Mulej Alla tal-ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Tmajtna mulej bli kelli salvana, il-sagrament li bieħ fil-ħnina tijek ta' jixna fuq dill-art, fit-tiba tijek għamil li permezz tijow ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus jedna. Nejdu 3 Ava Marijiet li talbitna nejdu għomna Marija minn dan il-kwadru għaziz. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.